18 ta' frar, Beatu Ġwan ta' Fizzole, Beatu Angeliku, saċerdot Dominikan, għex bejn l-1387 u l-1455. Kien jismu Guidolino di Pietro u twieled Vecchio di Mugello fl-Italja. Sa minn żożitu u tallem is-sena ta' pittur Firenze. Madwar l-1420 flimkien ma' ħuh Benedetto ingħaqad mad-Dominikani fil-kunvent ta' Fizzole u ħalli sem ta' Fra Ġwan ta' Fizzole. Huwa kien bniedem sempliċi, twajjeb, fqir u umli. Wara li jordna saċerdot is-sokta jpitter u kien tipikament Dominikan, jgħaddi lill-oħrajn il-frott tal-kontemplazzjoni tiegħu għax fi kwadri mill-isbaħ pinġa l-misteri tas-sema li huwa kien jikkontempla fit-talb u fl-istudju tal-kotba mqazza. Fil-kunvent ta' San Marco Firenze insibu ġojjelli artistiċi tiegħu. Ċimibgħut l-Italja fejn baqa' f'Ruma sal-1447 meta kellu x'jagħmel xogħlijiet oħra fil-Katidral ta' Orvieto. Wara rritorna Firenze fl-1449 jew inkella fl-1450. F'Ġunju tal-1450 kien pirjol fil-kunvent ta' San Domingo Fizzole bejn l-1453 u l-1454 x'aktarx reġa' kien Ruma biex jagħmel xi xogħol hemmhekk. Ix-xogħlijiet tiegħu għadhom sal-lum jaxqu lil kulħadd Fizzole, Firenze, Orvieto u fil-Vatikan. Bħala xhieda tal-virtujiet u tal-arti tiegħu kulħadd kien isejjaħlu il-Beatu Angeliku u b'dan l-isem hu magħruf bħala wieħed mill-aqwa pitturi reliġjużi ta' kull żmien. Jingħad fuqu li qatt ma beda jpitter qabel ma qabel ikun talab u qatt ma kien ipitter kurċifiss bla ma dmuħ kien igelbel minn għajnejh. Mewtu ġrat fit-18 ta' frar tal-1455 fil-kunvent ta' Sidna Marija fuq il-Minerva u l-fdalijiet tiegħu jinsabu fil-Knisja ta' dan l-istess kunvent. Il-Papa San Giovanni Paolo II fit-3 ta' Ottubru tal-1982 ikkonferma l-qima lejn il-Beatu Ġwanni ta' Fizzole u aktar tard ħattru patrun tal-artisti. Nistgħu ngħidu li dan il-bniedem sempliċi u twajjeb, il-Beatu Ġwan ta' Fizzole, fejn kulħadd kien isejjaħlu il-Beatu Angeliku, xandar il-messaġġ tal-Vanġelu bil-ġenju tal-pittura tiegħu. L-espressjoni artistika hija rifless tal-ispiritwalità kbira li kellu moħbija f'qalbu. Kif jgħid huwa stess biex tpinġi lil Kristu trid tgħix lil Kristu. Ix-xogħlijiet tiegħu huma espressjoni ta' fidi u mħabba lejn Kristu u tal-valuri kbar tal-ħajja qaddisa tiegħu. Il-Beatu Angeliku kien pittur devot u metikolus ħafna. Is-serenità li wieħed jara fl-arti tiegħu tirrifletti l-ħajja tiegħu. Huwa kien jgħid li jekk xi ħadd irid jipprattika l-arti għandu jgħix ħajja kwieta u bla ma jinkwieta żejjed. Kien jgħid ukoll li dak il-bniedem li jintegra ruħu biex iressaq l-affarijiet fuq Kristu għandu jgħix ma' Kristu. Ejjew nitolbu lill-Ispirtu Santu biex juża it-talenti u l-abbiltajiet tagħna biex nagħmlu dinja post aħjar. Ejjew nifirħu meta naqsmu bejnietna mingħajr ejra u piki it-talenti li tagħna Alla. Ejjew naħsbu spiss li għad jiġi l-mument meta se jkollna nagħtu kont. Dak ikun l-aħħar mument. Tajjeb li nippjanaw għal dak il-mument billi sikwiet nistaqsu lilna nfusna. Jiena lil mulejtani ħafna berikni b'tant affarijiet x'qed nagħmel bħajti.
Naħseb din hija mistoqsija l-iżjed importanti x'qed nagħmel b'ħajti. Irridu qabel xejn u din l-iżjed ħaġa li forsi ninsew. Nirrealizzaw li dak li rċevejna huwa rigal minn Alla, huwa mogħti lilna fiduċja kbira. Ħafna drabi din il-ħaġa ninsewha, jekk ninsew din ma nifhmux għaliex irridu nagħtu kont lil Alla. Għax irrid nagħti kont lil Alla jien. Għaliex dak kollu li għandi irċevejtu minn għandu b'don u fiduċja kbira. Il-mulej se jgħidli, inti tajtek dak it-talent, x'għamilt bih? U jirrita ruħu meta t-talenti tagħna ma niżviluppawhomx. Jalla ngħinu lil xulxin bħala komunità, bħala familja, l-ewwel nett biex niskopru it-talenti sbieħ li tagħna l-mulej. It-tieni li nħaddmuhom għal ġid tal-oħrajn għaliex hekk jitkattru. Huwa għalhekk li fil-parabola tat-talenti dak li rċieva 5 fl-aħħar kellu 10 għaliex qassamhom mal-komunità u tkattru. Dak li prova jew iżommu għalih jew inkella jaħbih baqa' bli kellu u aħna nafu li meta ħaġa ma tħaddimiex ma tibqax li tkun. Immaġina jkollok karozza dejjem magħluqa ġo garaxx, mur ipprova startija wara xi 5 snin. Jekk ma taqax biċċiet quddiemek, il-batterija tgħidlek bonswa. Għax il-ħaġa hi u titħaddem edha propju mhux tgħin lilek biss imma lill-oħrajn ukoll. Mela, il-kapaċitajiet li Alla tagħna li għalihom aħna responsabbli u rridu nagħtu kont, il-mulej isejħilna biex inħaddmuhom għal ġid tal-komunità, kif għamel il-Beatu Ġwan ta' Fizzole. Talba. O Alla li tqassam id-doni tiegħek fuqna l-bnedmin b'ġenerożità kbira. Int li ent lil Beatu Ġwan ta' Fizzole iħaddem it-talent tiegħu għal ġid tal-oħrajn. Għatina li btalbu aħna b'sens ta' ġenerożità kbira nifirħu meta naqsmu bejnietna mingħajr qejra, mingħajr piki, it-talenti li tajtna int għal glorja tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.